Kif int? Qabel xejn Matteus Grasso minn New Better Life u bħalissa għadna kemm illonċajna programm ġdid għalik li probabbilment qed qatta aktar ħin id-dar mis-soltu. U nisħajlek tajt li jiena bħalissa għandi bżonn nara li b'saħħti inkun għal kontra kull mart, naf li anke ġej is-sajf u rrid li nkun in shape self-estimoli, imma ma nistax immur ġo xi studio biex nagħmel l-exercise mela x'ħan nagħmel minflok. U għandi aħbar tajba lik. Aħna beħsibna li nġibu l-istudio tagħna innaxxar id-dar kif. Fosthom b'dan it-two-way interaction kif isejħula fej apparti li inti ħad tkun qed issegwi session li tista' tkun live jew irrekordjata. Live għax hemm ċertu ħinijiet fej aħna ħankunu qegħdin nistidnuk tingħaqad magħna, ħankunu qegħdin ngħidulek x'għandek tagħmel kif tagħmilhom u anke narawk fuq dan id-television minn naħa tagħna minn wara biex ngħidulek x'tista' tirranġa u kif tista' tagħmel aħjar. U apparti minn hekk, l-istess sessions tkun tista' tara lil coach biss jagħmel it-training jew tagħmel it-training u inti issegwiha jew issegwih fiex kien trid tal-ġurnata. Nissuġġerixxu dejjem dan il-mod għax ikun nistgħu nikkoċjaw dak il-ħin. Però ara inti x'l-aħjar għalik. Apparti minn hekk għandna on-board nutritionist kwalifikata illi hi preparat anke pjanijiet ta' ikel inti x'tista' segwi mid-dar flimkien ma' intervisti ma' videos ma' chiropractors, psychologists, mindset coaches illi ħajjinuk biex dan iż-żmien li inti iktar għandek ħin f'idejk tagħmel l-aħjar użu tiegħu u jista' jkun iva iż-żmien illi inti bdejt inbidel bis-serjetà fl-aħħar. Tajjeb, tikkanċella kwalunkwe żmien nifhmu illi forsi għalik u għal ħadd ieħor jista' jkun żmien ta' challenge anke finanzjarjament għal daqstant nixtieq nagħmlu affordabbli għal kulħadd biex ngħinu kemm jista' jkun nies. Tajjeb, jekk għandek xi mistoqsija tista' anke tibgħatilna SMS jew iċċempel fuq 99003909 mela 99003909 jew tibgħatilna Facebook message jew tħalli kummentaw taħt fuq il-Facebook page tagħna New Better Life. Nittamal nara hemmhekk ħalli nibidlu flimkien u bħala individwu kollettivament ngħidu l-pajjiż jitla aktar il fuq. Jien Matteus Grasso narak dalwaqt.